Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Good Earth, where natural foods is our passion. Reach Point. Life flows on. Illum fi Sqallija ħanħodkom miegħi villaġġ mill-iktar pittoresk b'toroq dojoq, arkitettura storika u ħwienet mill-iktar grazzjużi. Għalkemm raħal żgħir Castelmola fi ħafna x'joffri. Kif titlaq il-pjazza prinċipali, titli iktar il fuq u mill-ewwel issib ruħek f'sit b'fdalijiet normanni. Castelmola dan il-villaġġ żgħir fuq Tormina mill-iktar awtentiku jtik l-opportunità li toqgħod tippassiġġa fit-toroq u toqgħod tammira il-karattru tipikament Siċiljan. Warajja Pjazza San Antonio, il-post fejn f'Castelmola jinġabru kemm it-turisti kif ukoll in-nies tal-lokal. L-ewwel ħaġa li tara meta tidħol fi Pjazza Sant'Antonio hija art tal-mużajk sabiħa ħafna, magħmula minn ġebel iswed u abjad. F'Pjazza Sant'Antonio tista' tgawdi veduti mill-isbaħ. Hawnhekk issib numru ta' ħwienet tal-ikel u postijiet fejn tista' tirrilassa b'kafe tajjeb f'atmosfera tipika Siċiljana. L-aktar bin impressjonanti fil-pjazza huwa bla dubju Caffè San Giorgio li joffri veduti mill-isbaħ fuq il-pajsaġġ ta' taħt. U marbuta miegħu hemm storja affaxxinanti. Caffè San Giorgio twaqqaf mill-patrijiet fis-seklu 18. L-iktar ħaġa famuża fil-menù huwa l-imbit tal-lews. Imbit abjad bit-tewma tal-lews, larinġ u xejjex aromatiċi. Kreazzjoni ta' Don Vincenzo Blandano. Sqallija magħrufa għall-ikel tajjeb. U dan bir-raġuna x'tmur fejn tmur, trattorija, osterija, restorant dejjem tiġi servut tomit bnina. Hawnhekk f'Castelmola ma jonqosx menus mill-iktar varjati, ikel itjeb mill-ieħor, però preżenza komuni dejjem huwa l-aġin alla norma. Plattaġin sempliċi, però b'toma mill-iktar rikka. Salsa bil-brunġien. U meta tkun Castelmola ma tistax ma tiġix iżżur Bar Turrizi, il-bar li kiseb fama mondjali grazzi għad-dekor tiegħu, dekor b'artifatti li tesprimi l-virilità maskili. Bar Turrizi għal Castelmola jista' jitqies istituzzjoni. Jekk hemm il-darba tikteb Castelmola fuq Google, mill-ewwel jitilgħu ritratti ta' dan il-bar u artifatti falliċi li t-turisti tant jammiraw. Dan il-bar eċċentriku jiġbed lih eluf ta' viżitaturi ta' kull sena. F'kull kantuniera ta' dan il-bar, fuq is-soqfa u fuq il-ħitan hemm dekorazzjonijiet b'forom falliċi. X'aktarx dan il-bar huwa wieħed mill-postijiet l-aktar mhux tas-soltu fi Sqallija. Id-dekorazzjoni ta' Bar Turrizi ta' tiġih il-virilità maskili. Apparti d-disin uniku, Bar Turrizi għandu wkoll bar fuq il-bejt, post perfett fejn tammira l-veduti. U waqt li tkun qiegħed hawnhekk ma tistax ma tpoġġix bil-qiegħda u tordna vino alla mandorla. Imbit aromatiku preparat mill-lews skont it-tradizzjoni, riċetta li tintiret minn ġenerazzjoni għall-oħra tal-familja Turrizi.
Għalkemm Castelmola huwa villaġġ żgħir, wieħed hawnhekk isib ammont tajjeb ta' ħwienet fejn tista' takkwista memorabilja li tfakrek fil-mawra tiegħek f'Castelmola. Uħud mill-ħwienet joffru materjal kummerċjali għall-aħħar, però ħafna ħwienet joffru artiġġanat u prodotti mill-iktar uniċi. Villaġġ bħal Castelmola li nagħtiegħi nidħol u noħroġ minn ħanut tal-ieħor narra xi kollhom. Hawnhekk ma tonqosx il-preżenza ta' Testa di Moro, l-irjuż taċ-ċeramika tant karatteristiċi ma' Sqallija. Intom ħatmorru għal waqfa żgħira ta' riklami, jien ħanidħol ġo dal-ħanut u niltaqgħu minn ftit ieħor iqgħu hemmhekk. Hey, int li qed tara Knockabout Sicilia. Għamel like il-Facebook page tagħna owenbonnici.tv u pparteċipa f'kompetizzjoni li għandna dejja flimkien ma' Alpro Barista. Ta' kull ġimgħa fuq il-paġna tiegħi owenbonnici.tv qed impoġġilkom domanda differenti flimkien ma' Alpro Barista u intom tridu tikkommentaw bir-risposta tagħkom. U jekk ir-risposta tkun tajba, intom tistgħu tkunu rebbieħa ta' din il-kompetizzjoni. Nispera li nirċevi risposti tajbin biss. Castelmola dan il-villaġġ żgħir fuq Tormina mill-iktar awtentiku jtik l-opportunità li toqgħod tippassiġġa fit-toroq u toqgħod tammira il-karattru tipikament Siċiljan. L-iktar ħaġa importanti li żżomm f'moħħok meta żżur Castelmola hija li dan huwa raħal residenzjali, popolazzjoni ta' aktar minn 1000 ruħa. Għalhekk li żżomm it-tranquillità u tirrispetta l-privatezza huwa importanti. It-toroq ta' Castelmola huma karatterizzati minn angoli pittoreski, djar ikkuluriti, kuluri vibranti u bini medjevali, raħal Siċiljan li joffrilek l-opportunità li tieħu ritratti mill-isbaħ. Sqallija magħrufa għall-ikel tajjeb. U dan bir-raġun għax tmur fejn tmur, trattorija, osterija, restorant dejjem tiġi servut tomit bnina. U waqt li tkun qiegħed hawnhekk ma tistax ma tpoġġix bil-qiegħda u tordna vino alla mandorla. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. If it's bacon, it's Fior di Vita. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Good Earth, where natural foods is our passion. Each point, life flows on. Għandi appella segwaċ iż-żgħar li jsegwu Knockabout Sicilia. Iftħu idnejkom sewwa. Flimkien ma' United Colors of Benetton tistgħu terbħu aċċessorji biex tilbsuhom din il-ħarifa. Min għandkom irrid ritratti waqt li qegħdin fil-kampanja. Forsi f'xi ħarġa ma' tal-iskola jew mal-ħbib tagħkom u l-familja. Ibbatuli dak ir-ritratt permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna tiegħi ta' Facebook owenbonnici.tv. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, golden drop. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Good Earth, where natural foods is our passion. Each point, life flows on. Illum fi Sqallija ħanħodkom miegħi villaġġ mill-iktar pittoresk. Ħankunu letteralment fuq ta' Ormina, ħangawdu veduti mill-isbaħ tal-Baħar Mediterran u ta' Etna. Ħanħodkom villaġġ b'toroq dojoq, arkitettura storika u ħwienet mill-iktar grazzjużi li jsaħħru kull viżitatur. Illum ħammorru Castelmola.
Fil-Malta u fil-Isqallija, illum ħammorru fuq l-Oljiet, viċin Tormina, f'raħal medjevali b'veduti pittoreski. Illum ħammorru Castelmola. Tlaqna. Min Pozzallo ħanaqbad id-direzzjoni lejn Katania, insuq iktar il-fuq, ħanaqbes Tormina u f'satejn naslu Castelmola. Castelmola raħal li nbena fuq il-fdalijiet tal-Kastell Normann bl-isem Mola. Fit-triq ta' Castelmola, f'ġurnata b'viżibilità tajba, wieħed igawdi xenarju mill-isbaħ. Faċilment ngħid li din hija l-iktar triq panoramika li soqt fiha kemm ilni niġi Sqallija. It-toroq imserpa li waslu għal Castelmola jadduk minn blizzar, kwieti u tranquilli, kollha jħarsu lejn il-Baħar Jonju. Id-djar u l-pajsaġġi ta' taħtek waqt li suq il-fuq biex tasal fil-quċċata jiċkienu fid-daqs. Il-veduti isiru stampi, perfetti bħal kartolina. Għandna kemm wasalna Castelmola u minħabba d-daqs tar-raħal li żar ħafna residenti biss jistgħu jipparkjaw fiċ-ċentru. Għall-viżitaturi hawn parkeġġ komdu ħafna b'veduta mill-isbaħ, ġifieri meta tipparkja taħrabx tiġri, iqaf ftit minuti u gawdi l-veduta. Biex tasal fil-qalba ta' dan il-villaġġ żgħir, mill-parkeġġ għandek mixja qasira li twasslek għad-daħla ta' Castelmola. Indana taraċ se tieħdok il-fuq u eventwalment mixja qasira għat-tela. L-aħjar parir l-instanati. Apparti żarbun deċenti tal-mixi, għażjara tiegħek Castelmola huwa li tevita li żżur fl-eqqel tas-sajf. L-ewwel impressjoni tiegħi ta' Castelmola propjament qiegħed ġo postcard. Ħitan mibnija bil-lava bajda u pavimentar b'ġebel gris li jiffurmaw Pjazza San Antonio. Bankijiet mixquqin fil-ġebel bejn il-poġġaman tal-ħadid, buqari tal-fuħħar bil-pal tal-bajtarżejr kaktus, letteralment qisu postcard. Id-daħla prinċipali tar-raħal hija arkata tal-ġebel fuq taraċ tal-Franka. Din l-entratura imbniet madwar is-sena 900. L-istil huwa eżempju tajjeb ta' arkitettura Griega Rumana. Għalkemm din hija d-daħla prinċipali ta' Castelmola, tista' ssib ukoll punti ta' dħul oħra aktar il quddiem biex tesplora dan il-villaġġ. Għalkemm raħal żgħir Castelmola fi ħafna x'joffri u fil-fatt hawnhekk faċilment tqatta ġurnata. Kif titlaq il-pjazza prinċipali, titli iktar il fuq u mill-ewwel issib ruħek f'sit b'fdalijiet Normanni. Dawn il-ħitan huma fdalijiet tal-Kastell Normann. Kastell li jismu kien Mola. Kastell li xi darba kien jintuża bħala forti. Għal darb'oħra, il-veduti minn hawnhekk huma spettakolari. Għalkemm raħal żgħir Castelmola xorta waħda għandu Duomo. Fil-fatt għandu katedrali dedikat lil San Niccolò di Bari li nbena fl-1934, però l-pedamenti tiegħu joħduna lura għas-seklu 16. B'differenzi minn katedrali oħra fl-Italja, id-daħla prinċipali ta' San Niccolò di Bari qiegħda fil-ġenb tal-pjazza. Meta tkun viċin il-katedral huwa faċli li tiġi distratt mill-veduti li għatu fuq l-Etna u fuq il-golf ta' Naxos tal-madwar. Arkitettonikament dan il-katedral jirrappreżenta taħlita ta' stili, mill-Romanesk għal Gotiku, mill-Arbi għal Normann. Il-kampnar li jinsab fuq in-naħa tal-lemin lura mill-faċċata għandu twieqi il-ġmil tagħhom u lapida interessanti bil-Grik Bizantin. Fl-istess pjazza ta' San Niccolò di Bari insibu l-iżgħar librerija fi Sqallija li qiegħda warajja. Biblioteka komunali li nbniet fis-seklu 19 madankollu nbniet fi stil medjevali biex tkompli taqbel mal-istil u mal-bini tal-villaġġ. Fl-1920 dan il-bini kien iservi bħala l-ewwel skola elementari ta' Castelmola, qabel ma nbidel fil-librerija fl-1956. Il-professur li warajh semmija din il-librerija kien Salvatore Gullotta, benefattur ta' din il-librerija. Fil-fatt, f'din il-librerija wieħed issib kollezzjoni ta' kodba tal-professur Gullotta.
Wasal il-ħin biex nesploraw it-toroq ta' Castelmola, però qabel ħaneqfu għal waqfa żejra ta' reklami, iqpaw hemmhekk ħalli tiġu miegħi jidduru minn hawn ftit ieħor. Għandi appella likom is-segwaċi ta' Knockabout Sicilia fl-imkien Mare del Mar. Irrid nisma' minn għandkom min fl-opinjoni tagħkom jaf jagħmel litjeb ftira biż-żejt. Idħol fil-paġna tiegħi ta' Facebook owenbonnici.tv, sib ir-ritratt tiegħi fl-imkien Mare del Mar u kummentali b'isem u kunjom il-ħabib jew familjari tiegħek li kapaċi jagħmel litjeb ftira biż-żejt. Qed nistenna minn għandkom. Il-ħin tiegħi f'Castelmola spiċċa b'mod personali Castelmola huwa wieħed mill-villaġġi favoriti tiegħi fis-Sqallija. Hawnhekk is-sempliċità tirrenja, tiġi hawnhekk tqatta' l-ħin tippassiġġa, tpoġġi bil-qeda tiekol, tgawdi l-veduti u tħalli il-ħin għaddej. Qabel ma nħallikom infakkarkom li aħna flimkien ma' Flexis Fortify irridu narawkom tiċċaqalqu, rridu naraw ritratti tagħkom qegħdin tagħmlu l-isport. Ibatuli dak ir-ritratt fuq il-Facebook page tiegħi permezz ta' messaġġ privat owenbonnici.tv u dak ir-ritratt li tibatuli grazzi għal Flexis Fortify tistgħu terbħu il-kura għal ġogi tagħkom. Min Castelmola, Knockabout Sicilia jieqaf hawnhekk. Niltaqgħu għall imiss. Ciao. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Good Earth, where natural foods is our passion. Beach Point. Life flows on. Hey, int li qed tara Knockabout Sicilia, aħna flimkien ma' Seat irridu nisimgħu minn għandkom min fost il-familja jew il-ħbib tagħkom huwa l-ikbar fanatiku tal-ivvjaġġar. Dak jew dik li inkollu taħseb li mser tkun id-destinazzjoni li jmiss. Biex tinnomina idħol fuq il-paġna ta' Facebook owenbonnici.tv. Sib ir-ritratt tiegħi flimkien mal-bagalja ta' Seat u kkummenta b'isem u kunjom il-persuna li tixtieq tinnomina. Ir-rebbieħ ser jivvjaġġa dejjem in style grazzi għal Seat. Qed nistenna minn għandkom.